Kif il-pulizija daħlilhom ir-rapport li dat-tifel allegatament qed isir abbuż sesswali fuqu għaliex qed iġellu ħimur jagħmel dawn l-atti, il-pulizija informawna. U aħna morna biex inkellmu t-tifel, però li ġara huma kienu wkoll kellmuh qabel. U flimkien mbagħad bqajna naħdmu biex dat-tifel ikun f'post sikur. Ġifieri bħalissa aħna qegħdin naraw dat-tifel li issa tilja, aħna l-iktar jimpurtana minn dik li qed jissa tilja u li kollu dak kollu li għandu bżonn biex din it-trawma jgħaddi minnha kemm jista' jkun malaj. Aħna nkunu qed niġbru ħafna aktar informazzjoni biex nippreżentawha fir-rapport tagħna lill-Ministru. Jiġifieri nkunu qed inkellmu nies oħra li kellhom kuntatt mat-tifel, naraw ukoll x'informazzjoni oħra ġdida tista' tidħol, għaliex ġieli jkun hemm nies li anke jirrikorru għand l-Aġenzija u jtuna informazzjoni oħra. Nkunu qegħdin inkellmu t-tifel, niġbru kollox u f'dak ir-rapport aħna nippreżentawh il-Ministru. Thank you.